Il-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli bil-ħidma tiegħu favur il-persuni b'diżabilità, dan hekk kif matul il-jum tal-erba' l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu laqgħa mal-Federazzjoni Maltija tal-Persuni b'Diżabilità. Wa din il-laqgħa Bernard Grech saħaq fuq l-importanza tal-inklużjoni u stqar li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jimbotta l-qudiem il-proposti tagħhom sabiex il-persuni b'diżabilità ikunu tassew indipendenti. Min-naħa tagħha l-Federazzjoni tkellmet dwar diversi problemi li qed jaffaċċjaw persuni li għandhom diżabilità, fost l-oħrajn tkellmu dwar problemi li qed jaffaċċjaw mas-CDAU hekk kif bejn appuntament u ieħor jgħaddu x-xhur fil-waqt li mhux dejjem tarak l-istess persuna. Hawnhekk il-Federazzjoni sostniet li qed jinħoloq nuqqas ta' kontinwità dan apparti li l-ħinijiet tal-appuntamenti mhux dejjem konvenjenti għal ġenituri u għalhekk f'ċertu ċirkostanzi il-ġenituri kollhom jirrikorru għal privat. Ġi diskuss ukoll l-importanza li jkun hemm aktar integrazzjoni fuq il-postijiet tax-xogħol kif ukoll fis-settur tal-edukazzjoni hekk kif persuni b'diżabilità qed jaffaċċjaw diversi diffikultajiet. Barra minn hekk ġie spjegat ukoll il-kunċett ta' assistent personali u l-ħtieġa li jkun hemm żieda fl-allokazzjoni finanzjarja għal PA dan għaliex preżentament dan qed ikun ta' pis finanzjarju fuq il-familji. Waqt din il-laqgħa l-Federazzjoni saħqet fuq l-importanza ta' early intervention u li jkun hemm budget serju allokat għal dan. Hawnhekk il-Federazzjoni saħqet li jekk isir dan ikun hemm riżultati aħjar għat-tfal u sussegwentament għal futur tagħhom. Preżenti għal din il-laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Graziella Gallia u Jerome Caruana Cilja, kif ukoll il-President tal-FOIPN Jamie Vella u l-kandidat għal Parlament Ewropew Luis Pulis.